Fis-Centenary Stadium f'Taqali, laqda ġurnalisti sports organizzat it-turnament tradizzjonali tal-għada tal-miliet. F'din l-edizzjoni ta' din is-sena ħadu sem 4 timijiet b'rappreżentanza mill-laqda ġurnalisti sports, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, il-Malta Football Referees Association u membri parlamentari. Dan it-turnament annwali sar bris il-maratona annwali tal-Istrina bil-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono żaret il-parteċipanti. F'kummenti ma' One News tkellmu magħna Carmenu Abela u Robert Kutajjar mit-tim tal-membri parlamentari, Matthew Paris mill-Malta Football Association u Duncan Spencer mill-Malta Football Referees Association. Laqda importanti s-sena kollha, ovvjament f'dan iż-żminijiet fejn ikonna ċans niftakru aktar li jeżistu persuni oħrajn li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. F'dan mument hija aktar kruċjali u xek. U allura naqadna flimkien membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra flimkien ma' personalitajiet oħrajn minn noqsma differenti biex niġu hawnhekk nieħdu pjaċir, nippruvaw ma nitilfux. Aħna ta' kull sena ninaqdu hawnhekk il-ġurnalisti, l-impjegati tal-MFA, il-referees fil-passat anke l-coaches u dis-sena wkoll il-membri parlamentari. Naħseb hija inizjattiva sabiħa illi mhux biss stejna biex turrikaver ftit minn dak kollu li nkunu kienna tul dan il-perjodu, però hija wkoll inizjattiva għall benefiċenza li hija tajba ħafna. Hija okkażjoni sabiħa, pratikament saret issa tradizzjoni marbuta bħala tal-miliet. L-qas ħaġa li stajna nagħmlu niġu nikkontribwixxu bħala deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Event annwali fejn nieħdu agost fl-istess ħin nagħtu xi ħaġa lill-Istrina. U ovvjament l-appell tiegħi huwa li aħna l-poplu Malti huwa magħruf kemm huwa ġenerus li nkomplu nuru l-ġenerosità tagħna. Dil ġurnata speċifikament hija rinomata ma' li ngħinu dak li jkun, jiġifieri nkomplu dan l-att sabiħ li aħna tant magħrufin għalih. Ħadna wkoll kumment tal-President tal-Laqda Ġurnalisti Sports, Clinton Boħaġar, fejn qasam magħna kemm hu element sabiħ li din laqda torganizza turnaments bħal dawn għal għan nobli. Dan it-turnament ilu jsir numru twal ta' snin fejn laqda ġurnalisti sport dejjem ħasset il-ħtieġa illi f'dawn iż-żminijiet ta' festi tipprova taqgħad il-komunitajiet sportivi kollha, b'mod partikolari dawk tal-futbol. L-Istazzjon 1 kellu wkoll rappreżentanza f'dan it-turnament bil-ġurnalist Francesco Borg. L-edizzjoni ta' din is-sena intrebħet mit-tim tal-MFA għat-tieni sena konsekuttiva, bit-tim tal-ġurnalisti ġie fit-tieni post. F'dan it-turnament inġabret is-somma ta' €1,300.